Is-Sindku Laburista tar-Rabat Sandro Kraus waħħal f'tafuqu meta mistoqsi dwar il-post tax-xogħol finta li Melvin Tewma ingħata minn Kastilja. Tewma huwa l-middleman fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Kien Melvin Tewma li f'xhieda ġuramentata iddikjara li sejħulu minn Kastilja fejn iltaqa' ma' Keith Schembri offrilu kafè u taħtur mal-uffiċċju tal-Prim Ministru. Wara għaddew ħand Sandro Kraus, l-assistent ta' Joseph Muscat u Sindku Laburista li qallu li kien se jingħata xogħol mal-gvern. F'konferma ta' dak li qal Tewma, jiġifieri li huma talab l-ebda impjieg tant li qas jaf x'kien xogħlu u qatt ma mar għalih iżda tħallas xorta. Kraus iddikjara li dan ma kienx xi każ soċjali ta' xi ħadd li vera kien fil-bżonn. Minkejja li qatt ma mara x-xogħol Melvin Tewma irċieva 4 ċekkijiet fi kliemu minn Kastilja. Fl-aħħar sigħat, il-Pulizija sejħu kemm lil Sandro Kraus kif ukoll lil Keith Schembri, l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru, biex ikunu mistoqsija dwar l-impjieg li ngħata Melvin Tewma. Mistoqsi mill-Gazzetta llum dwar dan l-impjieg, Sandro Kraus jiddikjara li kien użat u li defsuh fil-kwistjoni. Fil-qorti Melvin Tewma li gawda minn maħfra presidenzjali u allura ma jistax jikdeb għax jitlifa, iddikjara li kien Keith Schembri li taħ xogħol li lanqas biss talab. Jekk wieħed jimxi mad-dikjarazzjoni ta' Tewma fil-qorti, allura anke Sandro Kraus qed ifarfar fuq Keith Schembri. Jidher li allura mal-Pulizija kemm Tewma kif ukoll Sandro Kraus waħħlu f'Keith Schembri. Il-Pulizija fl-aħħar jiem sejħu wkoll għad-diretturi u anke l-ex chairman tal-Housing Maintenance and Embellishment Company Limited biex jispjegaw min għamel pressjoni biex Melvin Tewma jiġi rreġistrat magħhom u kif kienu qed joħorġu pagamenti lil xi ħadd li qatt ma mara x-xogħol.